Is-Sindku ta' Marsaskala Mario Kalleja iddikjara pubblikament li jappoġġja bisħieħ il-proġett tal-laneċ bejn il-Belt Valletta u Witilajn. Iżda bosta residenti qed jesprimu l-frustrazzjoni tagħhom għal dan il-proġett minħabba ħafna fatturi, fosthom iż-żieda fit-traffiku li l-bastimenti se jġibu magħhom, l-impatt ambjentali fuq il-baħar, il-kwistjoni tat-tniġġis akustiku u problemi oħrajn. Waħda mara semmiet kif se jkunu jistgħu ir-residenti u l-komunità jappoġġjaw din il-proposta jekk ħadd mara il-pjanijiet jew kien involut f'xi tip ta' konsultazzjoni. Mara oħra saħansitra qajmet ħassib dwar l-impatt negattiv li kapaċi jħalli dan il-proġett fuq iż-żoni tal-hawn, bitħassib serju dwar kemm il-baħar f'Witilajn se jibqa' nadif. Residenta oħra staqsiet fl-interess ta' minnu dan il-proġett. Żgur mhux fl-interess tagħna residenti ta' Marsaskala u lanqas ta' dawk li jiġu jgawdu l-bajja sabiħa tagħna. Jekk il-ferri jimmexxija minn interessi kummerċjali jew biex isservi proġetti ta' żvilupp, dan imur kontra l-bżonnijiet tal-komunità tagħna u l-preservazzjoni tal-identità ta' dan il-villaġġ. Fil-kummenti n-nies appellaw lis-Sindku Laburista ta' Witilajn sabiex jisma' dak li għandhom xi jgħidu r-residenti, jikkunsidra l-impatti negattivi ta' dan il-proġett u biex bħala kunsill jaħdmu ħalli jipproteġu l-karattru uniku ta' Marsaskala.